Fil-Knisja ta' Bormla pittura antika tal-Madonna tas Sakkors reġgħet ħadet il-ħajja wara li sar ilha restawr. Għalkemm is-sena żgħat meta saret u minn min tibqa' misteru, din il-pittura hi waħda mis-simboli reliġjużi l-aktar eżies għal din il-belt. Żurna l-Knisja ta' Bormla li tinsab armata għal festa tal-Immakulata Kunċezzjoni fejn tkellimna mal-Arċipriet ta' Bormla Dun Anton Kassar. Dan il-kwadru huwa wieħed mill-kwadri antiki li kienu fil-Knisja ta' qabel di. Jiġifieri kien hemm diversi inkwadri oħra u koni oħra, però aktarx għax dan kollox aktarx. Dan kien wieħed mill-kwadri li kienu jiffurmaw it-titular tal-parroċċa l-antika l-Knisja ta' qabel di. Din il-pittura maħsuba li ġeja minn epoka interessanti fl-istorja tal-arti bej ir-Rinaxximent u l-Barokk, perjodu fejn xbijat reliġjużi bdew jiġu aktar umanizzati. Ir-restawratur Rodrik Abela spjega kif saret sensiela ta' dokumentazzjoni bl-użu tat-teknoloġija avvanzata fejn fost oħrajn saru jafu li ma' tip ta' xogħol se jagħmlu u anke l-isfidi li kellhom. Il-kwadru imbagħad ġie konsolidat biex jiġu issalvagwardjati il-partijiet li kienu se jintilfu waqt li ġimna d-daf. Restawr fuq dan il-kwadru kien pjuttost importanti għax nafu li meta rajnieh kien jidher diġà fi stat ħażin, fis-sens li kellu partijiet fejn kienu qed jintilfu, kellu partijiet fejn waqgħu u partijiet oħra li kienu jidhru li ser jaqgħu. Ħareġ kif il-pittura tpitret fuq tila u kien hemm żieda fuq waħda mixbijat possibilment saret fis-seklu 18 dan jiġdu lil biss ta' wieħed mill-figuri fejn jidher bil-biss ieħor Libesċov partikolarment popolari f'dak il-perjodu u li żgur ma jippartjenix għal moda s-seklu 16. Dan għen biex jitfassal linja kronoloġika aktar ċara iżda jikkonferma li l-pittura kienet parti minn storja kulturali u ta' devozzjoni li komplit tevolvi tul is-snin.